L-ex plejer ta' Juventus Claudio Marchisio li la ukoll ma' tim nazzjonali Taljan ser ikun f'pajjiżna bejn il-11 u 13 ta' Ottubru l-ġej sabiex jieħu sehem f'sensiela ta' attivitajiet organizzati mill-Juventus Club Malta Cuore Bianconero. Dettalji ta' din iż-żjara ingħataw waqt laqgħa mal-ġurnalisti fil-klabb fil-Marsa fejn il-President Marlon Healy innota li għall-ewwel darba wara snin twal il-Juventini Maltin ser ikunu jistgħu igawdu idolu tagħhom illi għadu jilab. Il-Viċi President tal-klabb Paul Valletta qal illi din iż-żjara hija frott snin twal ta' ħidma mill-Kumitat bil-għan li titwettaq ħolma tal-Juventini Maltin. Kompla illi fl-aħħar ġimgħat il-ħbiberija tal-Kumitat ma' Claudio Marchisio u r-reputazzjoni illi dan il-klabb kiseb fuq livell internazzjonali ħallit riżultat pożittiv. Biż-żjara tiegħu li ser tkun tinkludi wkoll diversi żjarat madwar Malta għal Juventini Maltin ser tiġi organizzata serata fl-lukanda ewlenija f'Taslima u li ser tkun miftuħa għal Juventini Maltin kollha anke dawk mhumiex membri tal-klabb. Dawk kollha illi jattendu ser ikollhom ukoll l-opportunità illi jieħdu ritratt uffiċjali mal-plejer kif ukoll jiksbu il-firma tiegħu fuq oġġett tal-għażla tagħhom.